Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-għodwa tajba, nilqakom għal-qudiesa tal-lum immexxija minn Dun Stefan Attart, dekan tal-Fakultà tat-Teoloġija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Li grazza ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum il-Knisja tagħmel tifkira ta' Santa Chiara, verġni, reliġjuża verġni li kienet rib ħafna ta' San Franġisk ta' Assisi. U kienet dik illi wara l-ordni illi waqqaf San Franġisk, l-ordni tal-Franġiskani, propju waqfet i wkoll it-tieni ordni wieħed għan-nisa. Santa Chiara hija magħrufa mhux biss tat-tagħlim tagħha ma b'mod speċjali wkoll għal ħajja ta' talb u penitenza li għexet. U tajjeb għalhekk li llum nitolbu mod speċjali għal ħutna l-istorjiet tal-Klarissi li jgħixu l-istess spiritwalità ta' Santa Chiara u li tant jitolbu għalina, huma dejjem jitolbu għalina u għalhekk tajjeb li llum mod speċjali naħsbu fihom ħalli nitolbu għalihom ukoll. Ħuti biex nibdew din il-quddiesa ejjew nitolbu maħfra lil Mulej għan-nuqqasijiet kollha tagħna. Int li lqajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru Mulej ħniena. Mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li tidħol għalina mid-dembin quddiem il-Missier Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek o Alla, inti mlejt lil Santa Chiara bl-imħabba l-faqar. Bit-talb tagħha għatina li nimxu wara Kristu fl-ispirtu tal-faqar biex narawk wiċċ imbuċċ fis-saltna tas-sema. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem lil poplu u qalilhom: staqsi l-iżminijiet tal-immoddi, iż-żminijiet ta' qabel, sa minn mindu Alla ħalaq il-bniedem fuq l-art. Fittex minn tarf għal ieħor tas-sema u wara kien xemm ġrajja kbira bħal din, jew qatt x'instemet oħra bħalha. Qatt kien hemm poplu sema leħen Alla jitkellem minn ġonnar bħalma smajt int u baqa' ħaj. Jew qatt xi Alla fittex li jażel għalih poplu minn fost poplu ieħor b'tiġrib, b'sinjali, b'eġubijiet, b'taqbit, bit qawwija u bidrieħ merfuħ
b'mejjel kbar tal-biża' bħalma għamel għalik quddiem għajnejk fl-Eġittu il-mulej Alla tiegħek? Lilek urihom biex taraf li l-mulej hu Alla u m'hemmx ieħor ħliefu. Mis-sema semmalek leħnu biex jgħalmek u fl-art urik in-nar tiegħu kbir u kliemu semmek minn ġonnar. U għaliex ħab lil missirietek għażel lil nisilhom warajhom u hu stess ħarġek mill-Eġittu bil-qawwa tiegħu kbira biex ikeċċi minn quddiemek ġnus ikbar u aqwa minnek u jmexxik u jagħtik artom bwirt bħalma hi llum. Mela kun naf illum u żomma f'moħħok li l-mulej u tassew Alla kemm fl-għoli tas-sema kemm hawn isfel fuq l-art u li m'hawnx ieħor għajru. Ħares għalhekk l-ordnijiet u l-kmandamenti tiegħu li se nagħtik illum biex ikollok risq int u wliedek warajk ħalli tgħix żmien twil fuq l-art li l-mulej Alla tiegħek se jagħtik għal dejjem. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Ngħidu flimkien niftakar femilek mulej. Flimkien niftakar femilek mulej. Niftakar femilek mulej, naħseb l-ġubijiet li għamilt fl-imoddi. Naħseb f'kull ma int għamilt, nixtar l-mejjel kbar tiegħek. Flimkien niftakar femilek mulej. Qaddisa triqtek o Alla, li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Int Alla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb li turi qawwietek fost il-poplu. Flimkien niftakar femilek mulej. Bidrijek fdejt il-poplu tiegħek, l-ulied ta' Ġakob u Ġuseppi. Mexxejt bħal merħla l-poplu tiegħek, bit Mosè u Aaron. Flimkien niftakar femilek mulej. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-aħbar it-tajba skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isibha. Għax jkun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli tiegħu u mbagħad irott lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Tassew ngħidilkom li hawn xi wħud minn dawk li qegħdin hawn li ma jġarbux il-mowt qabel ma jaraw li l-bin il-bniedem ġej fis-saltna tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-ewwel qari li kellna illum huwa meħud mill-ktieb tad-Deuteronomju, dan huwa l-5 ktieb tal-Bibja insibuh fit-Testament il-Qadim. U Deuteronomju għalkemm huwa ktieb twil kbir huwa qisu 3 pritki twal ta' Mosè. Il-poplu wasal biex jidħol fl-art imweda, diġà għaddew mill-esperjenza tal-Eġittu, għaddew mill-esperjenza tad-deżert tal-40 sena u waslu proprju din fuq l-adba se jitlu fl-art imqazza, fl-art imweda. U f'dan il-mument Mosè jgħin lill-poplu biex huwa iħares, jagħti ħarsa lejn dak li ġej minnu, lejn dak li kien esperjenza fil-passat, fosthom il-ħajja li kellhom jgħixu bħala il-sira,
dbatija li kienu jgħixu fl-Eġittu u il-ħajja li l-mulej qed joffrilhom issa biex jitlu f'din l-art imwiegħda. U fost l-affarijiet li ġalhom jiftakru fihom Mosè huma proprju żewġ affarijiet importanti ħafna li jiddistingwu l-poplu tagħna mill-popli pagani l-oħra kollha. Waħda minnhom hija li Alla kien ikellem lill-poplu direttament, kellu din it-tip ta' intimità mal-poplu, kien daqshekk viċin tagħhom, anke biex jagħtihom il-liġijiet, Alla kien jagħtihom il-liġijiet direttament permezz ta' Mosè, ma kienu l-liġijiet jiġu minn għandu. Fil-pagani l-oħrajn, fil-popli pagani, kienu r-rejiet tagħhom li kienu jivvintaw il-liġijiet tal-popli tagħhom, mentri fil-każ tal-poplu ludi Alla kien jagħmilhom jagħtihom hu, joħorġu minn fommu. Il-kwistjoni l-oħra, l-aspett liħor interessanti li Mosè jgħidilhom jiftakru fih huwa propju l-fatt li Alla ħariġhom minn poplu biex jagħtihom il-ħajja. U dina wkoll jekk inħarsu lejn il-popli u l-kulturi pagani l-oħra qatt ma nsibu storja bħal di fejn Alla joħroġ poplu minn poplu ieħor biex jażlu ħajkun għalih. Allura Mosè waqt li jġiegħ lin-nies iħarsu lura u jħarsu anka lejn dak li se jiksbu, jagħmel kundizzjoni waħda. U l-kundizzjoni waħda biex huma jitlu fl-art u jibqgħu fiha hija proprju di, illi jobdu. Għaliex l-Iskrittura mqazza kemm il-darba nsibu dan il-messaġġ fit-Testament il-Qadim, anke fit-Testament il-Ġdid, ma b'mod speċjali fil-Ktieb tad-Deuteronomju. Il-messaġġ li joħroġ kontinwament huwa dan: jekk tobdi tgħix, jekk ma tobdix tmut. L-ubidjenza hija l-garanzija tal-ħajja. U jekk inħarsu lejn dak li jgħidilna Ġesu llum, Ġesu jitkellem fuq l-importanza tal-ħajja. X'jiswilu l-bniedem jekk jakkwista d-dinja kollha mbagħad jitlef ħajtu. Il-ħajja tant hija importanti. Aħna waħda biss għandna, jien ħajja waħda biss għandi, inti waħda biss għandek. U għalhekk dina għandna nożżuha u nieħdu ħsiebha u nippruvaw nifhmu x'inhu li wassal għal ħajja vera, għal ħajja ta' dejjem. Però għalkemm hemm din il-kondizzjoni tal-ubbidjenza, Alla wkoll jagħmel biex ngħidu hekk kondizzjoni oħra marbuta magħha. Mhix l-ubbidjenza l-ewwel ħaġa. L-ewwel ħaġa li jrid il-mulejja l-imħabba, tantu hekk li propju fil-qari ta' għada se jkollna din is-silta tant sabiħa fejn Alla fid-Deuteronomju, hekk qegħdin fil-bidu tal-ktieb tad-Deuteronomju, jitkellem fuq l-importanza li nħobbuh qalbna kollha, bruħna kollha u bis-saħħa tagħna kollha. Ġifieri dan huwa l-orjentament li Alla jagħti għal din obbedjenza. Tafu intkom meta xagħti kollu kelb. Il-kelb jista' jiġixxi b'żewġ modi. Jista' jew jiġi quddiem sidu imbeżza mwerwer minnu b'dembu bejn saqajh u jobdih, jew inkella jkun kelb illi kif jara lil sidu jobdih imma jiġi jaqbeż fuqu bil-ferħ u dembu iferfru bil-eċitament. Alla jridna nkunu tat-tieni tip, mhux niġu għandu bil-biża', imma niġu għandu b'din l-imħabba. U għalhekk Ġesu jgħidilna fil-Vanġelu: min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi. Aħna ħafna żmien forsi ffokajna wisq fuq li tobdi, imma li tobdi forsi għax ta' bil-fors, frott il-biża, frott l-iskrupli. Dan it-tip ta' atteġġament il-mulej ma jogħġbux. Il-mulej jixtieq qalb ħielsa, qalb libera li tfittxu totalment. U għalhekk Ġesu qal: jekk tħobbuni, min iħobbni jobdi il-kmandamenti tiegħi. L-imħabba qiegħed kollox f'posta. Li l-ubbidjenza tiġi wara l-imħabba huwa l-mod nisrani li għallimna Ġesu. U fil-fatt Santa Kjara li kienet tgħix 800 sena ilu propju provat iddaħħal dan it-twemmin, din l-idea fis-sorjiet li kienu jgħixu magħha, in-nisa li kienu jgħixu magħha li laqgħu il-ħajja reliġjuża u kienet tinsisti magħhom illi jobdu mhux minħabba il-biża' imma jobdu bl-imħabba lejn Alla u lejn Ġesu. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Missi Qadis aħna issa nippreżentawlek it-talbiet tagħna, it-talbiet li aħna għandna fil-qlub tagħna. L-għunet nirringrazzjawk li tajtna lil Ġesu li huwa il-ħajja tagħna,
Nirringrazzjawk li permezz tiegħu aħna skoprejna it-triq li twassal għandek. U għalhekk nitolbuk illi aħna nkomplu ninaqdu ma' Ġesu, illi nikbru fl-imħabba tagħna lejh u li nfittxuh ta' kuljum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej għal ħafna u ħafna nies li għadhom ma skoprowx din ir-realtà, jew illi miegħek jitrattaw biss bil-biża' għaliex kostretti, għaliex bil-fors, jobduk għax bil-fors, għax jibżaw li se jmorru l-infern. Nitolbuk għal dawn il-nies biex huma jarfu il-qalb sabiħa tiegħek, jiduru lejk u jilqawk fajjithom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex inti tagħti ħarsa taħnina lejn din id-dinja li fiha hemm tant tilwim, tensjoni u gwerer. Nitolbuk illi iġġib il-ġustizzja u l-paċi li għalihom aħna nitkarbu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal ħutna ir-reliġjużi kollha mod speċjali llum għas-sorijiet tal-Klarissi biex inti tkompli tużom għal glorja tiegħek huma u jinterċedu għall-umanità kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej għal daw kollha li qed ibatu li huma morda ma jfilħux b'mod speċjali fid-djar tagħna u dawk ukoll li jieħdu ħsiebhom. Kun magħhom mulej u ennishom u għatihom il-fejqan u s-saħħa li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' Mister Qaddis dawn it-talbiet tagħna u għatina kull ma neħtieġu għal ħajja u l-qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missi li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju u għat-tifħir il-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna nxandru mulej il-kobor tiegħek fl-ġubijiet li għamilt fil-Verġni Santa Kjara bil-ħerqa kollha nitolbuk biex bħalma hi oġbitek għall-merti tagħha hekk ukoll aħna noġbuk bil-qadi tagħna fis-servizz tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nirringrazzjaw u nfaħru lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inodulek ħajr. Għax fil-qaddisin li kkonsagraw ruhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smawiet, jixraq infaħru lilek għal providenza tiegħek tal-aġeb. Għax biha int terġa' issejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fiha sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa id-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja permezz ta' Ġesu. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawit u l-art u mamlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli ta' smawit. Imbirek min ġej f'isem il-mulej, ożanna fil-għoli ta' smawit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xeret għalikom u għal-medmin kollha għal-maħfra ta' dnubit. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dawn il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-fer għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mowt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobsa l-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċukon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li jgħinu u mal-membri kollha tal-Knisja tiegħek. Ftakru wkoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' Santa Kjara u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U tiegħu issa bil-qalb nitolbu t-talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jissow lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu ibn Alla l-ħaj bil-mowt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qadis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidil lejn il-kwandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubit tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu jħarsuni għal ħajja dejjem.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna qawwa ġdida b'dan is-sagrament imqaddes tiegħek. Għamel li fuq l-eżempju ta' Santa Chiara inġorru dejjem f'ġisimna il-mowt ta' Ġesu u nfittxu li ninaqdu miegħek biss bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-quddiesa tal-lum immexxija minn Dun Stefan Attart. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qedtejn saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna eħles ejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw l-ewwel misterju ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik isma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi affrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misterju ta' dbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-dubietna bħalma naħfir minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlopalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-ktana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għarfina d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-ktana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għarfina d-dubitna bħalma naħfru l-minuħa tiegħalina, u la daħalniex fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubitna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru minn tadbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubitna bħalma nafru l-minuħa tjalina, u la daħalniex fi tiġrib iżda l-isna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlapalina midinbin, issa u fissija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubitna,
eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek ta' ħniena, u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħanix fit tiġrib iżdaħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlopalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu wissaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. Jistrieħu fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristus magħna. Kristus magħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Dek. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfirna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida.
kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrow fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. O Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Santa Chiara, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artan. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe, arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.